Pero jiena llum ħanitkellem ftit fuq il-maskil ġeneriku, imma ħanifoka fuq aspett wieħed li huma t-titoli li diġà semmew ftit illum, il-professjonijiet karigi xogħlijiet snajja marbutin man-nisa. Il-punti ewlenin tal-preżentazzjoni tiegħi ħajkun ħanagħti tifsira fil-qosor veru fil-qosor tal-maskil ġeneriku, imbagħad ir-raġunijiet tiegħi għaliex ma naqbilx miegħu, l-inizjattivi li ttieħdu f'pajjiżi oħrajn biex jitnaqqas is-sessiżmu mill-lingwa, imbagħad naraw ftit ġara fl-Italja, il-linji gwida tal-Parlament Ewropew dwar lingwa li tuża l-ġens neutrali u naraw ftit kienu il-linji gwida speċifiċi għall-insil Malti, imbagħad nispiċċa b'xi rakkomandazzjonijiet bħala follow-up għal dan is-seminar. It-tifsira tal-maskil ġeneriku. Il-maskil ikun ġeneriku meta l-forma maskili tintuża ta' sikwit biex tinkludi mhux biss lill-irġiel imma wkoll lin-nisa. Pereżempju, dakinhar fuq ir-radju kont qed nisma' jiena il-kelma tifel, għax it-tifel meta jħossu hekk, u din kienet mara li kienet qed titkellem, u ġieli nisma' għalliema li jgħidu l-istudent jeħtieġ pereżempju jistudja biex jitgħallem, inkunu qed nużaw il-maskil fis-singolar. Imma fl-istess inkunu qed nirreferu sewa l-istudenti bniet u sew għal dawk irġiel. Anke pereżempju f'sejħi tal-applikazzjoni. Għamilna żmien konna nisimgħu naraw miktub l-applikant għandu jibgħat pereżempju. L-applikant nom li suppost jinkludi kemm l-applikant irġiel kemm dawk nisa. Issa dal-aħħar smajnija wkoll dal-għodu, dal-aħħar snin meta nisa bdew jidħlu fil-professjonijiet u jieħdu karigi għoljin, dejna nisimgħu it-titoli li bdew jingħataw lil dawn in-nisa fil-maskil ġeneriku, il-deputat Marija Borġ, l-avukat Marija Borġ. Saħansitra fil-kamp legali kienet tara, il-liġi kienet tara fil-maskil ġeneriku bħala li jikkomprendi wkoll in-nisa. Fil-liġi dwar l-interpretazzjoni, hemm is-sentenza kliem li juri l-ġens maskil jinkludi il-ġens femminil. Issa ftit ġimgħat ilu ma din is-sentenza biex ma tibqax daqshekk maskil ġeneriku, żdiedet oħra li tajt kliem li juri l-ġens femminil jinkludi wkoll il-ġens maskil. Il-maskil ġeneriku mhux dejjem aċċettat l-aktar f'dawk il-lingwi mibnija fuq il-ġens grammatikali. Min issa noqgħod nidħol fid-dettall ħafna, għammanna il-Malti, il-Taljan, il-Franċiż, l-Ispanjol, u kif qalet Josiane ukoll, ħafna studji juru li l-lingwa mhijiex neutrali fil-moħħ tan-nies, għaliex ħafna drabi meta jaraw, jew jisimgħu, jew jaqraw nom fil-maskil, ma jassoċjawx dan in-nom li qed jirreferi kemm għall-irġiel u kemm għan-nisa, imma jassoċjaw biss li qed jirreferi għall-irġiel weħidhom. Il-maskil ġeneriku joħloq ukoll skont jien problemi l-aqwa tnejn ewlenin huma id-diskriminazzjoni kontra n-nisa u komplikazzjonijiet lingwistiċi. Issa jiena ħanifokatilkom fuq aspett wieħed tal-maskil ġeneriku li huma t-titoli, l-professjonijiet karigi, xogħol snajja li aħna nirrelataw man-nisa. X'inhi l-użanza attwali f'Malta? Jiena nara li propjament aħna diġà kellna użanza li nużaw il-forom tal-maskil u tal-femminil ħafna drabi, pereżempju jekk kellek kok, kellek koka, jekk kellek ħajjat, kellek ħajjata, mela diġà kellna dawn. Imma ġara li meta n-nisa bdew deħlin fi professjonijiet li qabel kienu l-għalqa tal-irġiel, jew karigi għolji li kienu l-għalqa tal-irġiel, xi ħadd ta' Malta ma nafx min nissuspetta li kienu l-ġurnalisti fil-kmamar tal-aħbarijiet, ma nafx kien xaw xi regola uffiċjali li ddeċidew li min jilħaq avukat, min jilħaq maġistrat imħallef, iddeċidew li jibqgħu jagħtuhom il-maskil ġeneriku. Il-Maġistrat Marija Borġ, il-Deputat Marija Borġ, l-Ispettur Marija Borġ.
Issa dwar il-preferenza tan-nisa Maltin, jien milli nara u semma minn għalija George ukoll li jkun hemm min jieħu għalih ċerti nisa jekk inti ma tużax il-maskil mal-kariga tagħhom għax huma jippreferu l-użu tal-maskil ġeneriku. Jiena naħseb li l-raġunijiet ewlenin huma li jibżaw li l-użu tal-femminil innaqqas il-valur tal-professjoni jew kariga. Inkella jibżgħu li ma jittieħdux bis-serjetà biżżejjed. Iżda dwar dan l-aspett ħalli fidejn Joseph Charles Galdes li ħajitkellem imbagħad warajja li għamel riċerka propju fuq dan is-suġġett u tina iktar dettalji. Issa ħanagħmel tliet mistoqsijiet. Għandna nibqgħu nużaw il-maskil ġeneriku għal dan il-qasam partikolari ukoll meta nkunu qegħdin nirreferu għan-nisa jew għandna niffeminizzaw il-lingwa tagħna biex tirrifletti aħjar ir-realtà soċjali li qegħdin jgħixu n-nisa Maltin illum li qed jidħlu fl-oqsma kollha li qabel kienu magħluqin għalihom. Wasal xi żmien li nibdew ngħidu pereżempju Angela Merkel, il-kanċilliera Ġermaniża, u mhux aktar Angela Merkel, il-kanċillier Ġermaniż. Jiena niddikjara mal-ewwel li jiena kontra l-użu tal-maskil ġeneriku għal dan l-aspett li qed niddiskuti. U favur l-affermazzjoni tal-femminil. Jiġifieri nkun irrid li fejn għandna verżjoni fil-maskil ikollna l-verżjoni tal-femminil. Dan ifisser li ma nibqgħux ngħidu aktar Maria Borg avukat, imma nibdew ngħidu Maria Borg avukata. Jew avokatessa x'aħna ġejjin mit-Taljan. Italjani SNSI ukoll kellhom din il-problema, però għamlu li issa jkollhom jew avokata bila jew avokatessa. Professore għallu jekk tridu tagħmluha professora tistgħu tħalluha. Jekk tridu tħalluha professoressa tistgħu wkoll. Imma aħna dik għax ġejja ħafna drabi jkunu ġejjin mit-Taljan. U r-raġunijiet ewlenin huma għalija li nkontra l-użu tal-maskil. Iż-żewġ raġunijiet ewlenin huma id-diskriminazzjoni kontra n-nisa u l-problemi lingwistiċi li jinħolqu minħabba l-maskil ġeneriku. Jien nara li joħloq konfużjoni sħiħa fl-istruttura tas-sentenzi. Issa diskriminazzjoni. Il-maskil ġeneriku naturalment jiffavorixxi lill-irġiel u jiddiskrimina kontra n-nisa. Jerġa' jagħmel lin-nisa subordinati għall-irġiel. Isaħħaħ l-istereotip li r-ruoli ġodda tan-nisa baqgħu tipikament maskili. Ma jgħinx biex is-soċjetà tara fil-kapaċitajiet tal-mara u s-sem tagħha fis-soċjetà, ikompli warab lin-nisa mal-ġen u jidfinhom fil-forma tal-ġens maskili. Ma jgħinx lin-nisa biex ikunu aktar viżibbli u biex ikunu ta' xempju pożittiv għal nisa oħrajn. Jipproponi lis-soċjetà prinċipji ta' ugwaljanza pjuttost ambigwi u kontradittorji. U dwar dan l-aħħar punt, nixtieq niġbdilkom speċi biex l-attenzjoni biex nagħmlu ftit riflessjoni. F'Malta ta' sikwit ikollna dibattiti anke issa bħalissa u għaddej id-dibattitu dwar il-bżonn ta' aktar parteċipazzjoni tan-nisa, ta' preżenza iktar għolja tan-nisa fil-qasam tal-politika pereżempju, f'karigi għoljin, f'postijiet fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet, f'entitajiet tal-gvern u ta' kumpaniji kbar. Fl-istess nifs imma niddetta li biex jittieħdu bis-serjetà, nisa validi, kwalifikati u kompetenti għandhom jibqgħu moħbija taħt titoli maskili. Issa ħanaddu ftit għall-problemi lingwistiċi li jiena narhom marbutin ħafna mal-fatt li l-isim Malti hu mibni fuq il-ġens grammatikali mhux se nidħol ħafna fid-dettall, però kif semmew ta' qabli b'nomi, aġġettivi, pronomi u verbi forom differenti tal-maskil u tal-femminil. Issa innotaw li dan jiġri jien m'iniex ta' lingwista imma kif nara jien minn li naqra u nisma'. Dan jiġri fis-singolar biss.
Fil-plural, il-Malti jsir neutrali kif uritna wkoll ġożjen kif nistgħu nibdlu biex innaħħu s-sessizmu. U ma jagħmilx distinzjoni bejn il-ġens maskil u dak femminili, jekk naraw l-eżempji. Jien għamilt fis-singolar, l-ewwel żewġ sentenzi il-ġens tan-nom wieħed maskil u l-ieħor huwa femminil. Mela kollox irid jaqbel mal-ġens tan-nom għandek l-aġġettiv u għandek il-verb. Mela għandek it-tifel il-kbir marad, it-tifla l-kbira mardet. Imbagħad fil-plural jiġu l-istess, mela l-lingwa ssir neutrali, jiġifieri dik tista' tkun soluzzjoni għal waħda minn affarijiet kif nistgħu innaħħu s-sessizmu. Anke l-artiklu aħna fortunati għal Malta għax l-artiklu huwa neutrali, għas-singolar maskil u femminil u għal-plural huwa l-istess, jibqa' dejjem l-istess. Mhux bħat-Taljan pereżempju dawk għandhom problema. Għax għandek il-ragazzo, la ragazza, mbagħad i ragazzi u le ragazze, ġifieri mhux bħalna, aħna naqrib ta' fortunati ikollna inqas problemi. Issa jiena ta' bniet ma' lajka fl-istudju tal-Malti, jiena nirraġuna hekk, jekk ir-regoli tal-ġens grammatikali skont dawn ir-regoli suppost ikollna l-maskil u l-femminil. Allura n-nomi li jiddeskrivu l-karigi jew professjonijiet jew snajja jew xogħol għandhom kollhom ukoll il-verżjoni tal-ġens femminil ma' ġenb dak tal-ġens maskil. Mela għax għandi rizmeha xotti. Il-maġistrata, il-deputata, il-segretarja, il-ħajjata. Però jien hemm fuq għamilt osservazzjoni oħra għal daqqiet nissuspetta hekk. Mingħajr distinzjoni imma bejn karigi jew professjonijiet meqjusa prestiġjużi u xogħlijiet u snajja oħrajn. Pereżempju aħna segretarju segretarja ngħiduha, il-ħajjata ngħiduha, il-bidwi bidwija ngħiduha, il-kantant kantanta ngħiduha. Imma allura min iddeċieda li l-maġistrat u d-deputat għandhom ikollhom status differenti u jekk tkun mara tieħu il-maskil. Jiena dal-aspetti dejjaqni wkoll efti għax nara hemm ċertu klassiżmu wkoll. It-taħwit fl-istruttura li ġib il-maskil ġeneriku għal dal-aspetti qed niddiskuti jien. Hawnhekk tibtilkom 4 eżempji ta' xi smajt jiena fl-aħbarijiet bil-Malti, jew rajthom miktubin f'xi gazzetta bil-Malti dwar Angela Merkel. Araw x'taħwit, l-ewwel waħda il-Kanċellier Ġermaniż. Angela Merkel qalet, anzi il-verb qabluh ma' Angela Merkel hemmhekk. Imbagħad smajt oħra, il-Kanċellier għax kont inniżilhom, il-Kanċellier Ġermaniża Angela Merkel qalet. Il-Kanċelliera Ġermaniża Angela Merkel qalet, naturalment jien ma din naqbel. Imma oġi l-ismajta jiġifieri. Imbagħad għandna oħra fejn poġġew Angela Merkel quddiem. Il-Kanċellier Ġermaniż jaqbel ma' Kanċellier ġie wara, allura min kien qed jikteb min masculine, min kien qed jikteb jew ġurnalist jew ġurnalista iddeċidew li jikteb qal mbagħad hemmhekk. U darb'oħra rajt xi xahar ilu ta' rapport tal-qorti. Iż-żagħżugħ der quddiem il-Maġistrat José De Micoli li sabu il-Maġistrat sabu ħati u ordnalu lil dan iż-żagħżugħ. Jiġifieri din kienet miktuba imma min kiteb jew ma qagħdux attenti għax inti meta tikteb iktar toqgħod attent jew attenta. Imma meta tkun qed titkellem b'mod spontanju, l-affarijiet joħorġulek b'mod spontanju ma tux ċans kif se toqgħod tikteb. Għandna kwestjoni tal-qbil tal-aġġettivi tal-verbi għalhekk ikollna dak taħwite. Issa l-lingwaġġ tan-nies issemmitu ukoll dal-għodu.
Fil-lingwaġġ ta' kuljum b'mod naturali, in-nies jużaw il-femminil u mhux il-maskil, jekk ir-referenza tkun għal-mara, xi ġimagħtejn ilu kont għaddejja minn fejn il-qorti. Kien hemm familja raġel, il-mara u ġuvni. U bdew jgħidu għax l-ispettura, jiġifieri dawn ma għadux jaraw fuq ġens maskil u l-maskil ġeneriku. Iddeċidew li bħal Malti l-affarijiet li għandna fil-femminil, fil-maskil, nagħmluhom fil-femminil. In-nies jgħidu t-tabiba, l-perita, l-avukata, l-maġistrata, id-deputata, eccetera. Xi kliem ġdid bħalma diġà semma wkoll fil-verżjoni femminili għadu ma daħalx fil-lingwaġġ komuni u dan forsi għax għadu jinsema pjuttost stram u forsi jista' jkun nirridikolaw ukoll u ħadd ma prova jintroduċih sissa ħlief xi ħadd li qiegħed f'dil-kamra u ġieli smajtu jużhom. Il-Ministra, il-Prima Ministra, is-Sindka, il-kapa, kapa, il-kaptana, l-uffiċjala, l-iktar, l-imħalfa per eżempju, għax ma nix ngħiduha, il-kirurga, il-kummissarja, eccetera. Dawn idumu naqra ma jindraw, pero jien ngħid li xorta għandna bżonn indaħluhom u biex jindara dak tip ta' kliem ġdid, għandna bżonn meħtieġ l-appoġġ tal-lingwisti li jagħtu l-appoġġ tagħhom bl-approvazzjoni tagħhom. Tan-nisa nnifieshom u tal-għaqdiet li jaħdmu, l-entitajiet li jaħdmu favur il-promozzjoni tal-ugwaljanza jien dejjem ngħid bejn in-nisa u l-irġiel. Ma ngħidx bejn l-irġiel u n-nisa, għalkemm suppost toqgħod tħalla darba mod u darba ieħor. Ukoll bis-sapport bl-appoġġ tal-nies li jaħdmu fil-medja. Għax dawn għandhom seta biex jgħinu fl-introduzzjoni ta' kliem ġdid, ibbażat naturalment fuq ir-regoli grammatikali tal-Malti u biex idarru lill-pubbliku terminoloġija ġdida. Issa x'ġara f'dan l-aħħar 40 sena. F'ħafna pajjiżi u f'livelli internazzjonali tfasslu linji gwida biex jitnaqqas is-sessiżmu fil-lingwi. Meta kien hemm fuq livell nazzjonali, kif issemma l-ewwel ukoll, l-iktar nies li mbuttaw biex idaħħlu innaqsu s-sessiżmu kienu dawk tal-ilsien Ingliż li jippruvaw li jdaħħlu lingwaġġ iktar neutrali. Per eżempju, l-Ingliżi kellhom ħafna kliem li jispiċċa bil-man. Rridu jnaħħu l-man, imma ma rridux jagħmlu l-verżjoni femminili, ippreferew li jħallu n-neutrali u qalu x'nistgħu nagħmlu flok woman. Qalu nsibu kelma li tkun iktar neutrali u forsi fejn jistgħu li tispjega x-xogħol li jkun qed isir. Mela fireman sar firefighter, cameraman sar camera operator, policeman saret il-kelma saret police officer u hemm gżuz ta' eżempji. Mill-banda l-oħra, fil-pajjiżi fejn għandhom il-ġens grammatikali, dan bdew jaraw li hija veru diffiċli li tuża lingwaġġ neutrali, tista' tuża x'ħafna drabi qed tuża l-plural bħalna, aħna nistgħu nkunu iktar neutrali. Però huma ddeċidew li mhux jaħbu lin-nisa taħt il-maskil ġeneriku, imma jagħtu iktar viżibilità lin-nisa billi jużaw jagħmlu l-femminizzazzjoni tal-lingwa, jiġifieri ipoġġu l-verżjoni wkoll tal-femminil. Il-femminizzazzjoni waslet, din importanti f'ħafna pajjiżi bħall-Italja, għadħol inta l-ekwivalenti fil-femminil ta' kważi l-funzjonijiet kollha tal-ġens maskil. Jiena nara li meta damu ma aċċettaw l-idejat ta' min kien qed ifassal il-linji gwida, naħseb jien l-iktar raġuni għaliex kien hemm dan nuqqas ta' ftehim bejniethom kien li minħabba li
l-entitajiet nazzjonali li fasslu l-ewwel linji gwida ma għadux jikkollaboraw mal-lingwisti. Jiena għalija dik kienet xi ħaġa importantissima li ġibhom on your side il-dawn, mhux imbagħad baqgħu għal xi żmien jiġġieldu għax ma jaqblux mal-proposti li kienu qed isiru. Tajt eżempju tal-Akkademja della Krusta, hija l-eqdem Akkademja tal-Lingwa fl-Ewropa li 30 sen ilu ma qablitx mar-rakkomandazzjonijiet li saru mill-entità nazzjonali favur l-ugwaljanza fl-Italja, imma bil-ftit il-ftit dawn bdew jersqu lejn xulxin u bdew jikkollaboraw flimkien. Tant li fl-2012 l-Akkademja ħadmet mill-qrib mar-Reġjun tat-Toskana biex jitfasslu linji gwida dwar l-użu tal-ġens fil-lingwaġġ amministrattiv. U saħansitra fl-2013 l-Akkademja ħarġet favur li l-karigi tan-nisa għandhom ikunu fil-femminil u mhux fil-maskil. Jekk nagħtu daqqa ta' ġara fl-Italja malaj, kif qedtilkom 30 sen ilu tfasslu l-ewwel linji gwida dwar kif għandhom jitnaqqas is-sessizmu mill-lingwa Taljana. Ir-rakkomandazzjonijiet ewlenin dwar l-aspett li qed nitkellem dwaru jien kienu li m'għandux jintuża il-maskil ġeneriku għal xi tip ta' xogħol, professjoni, kariga jew titolu, u li għandu jintuża l-femminil għal titoli, professjonijiet, karigi, eccetera. Dan fl-Italja. Minix insemmi Franza, per eżempju, Spanja, li wkoll hekk kienu jimxu. U t-tielet punt kien li jinħolqu verżjonijiet ġodda fejn il-femminil ma kienx jeżisti. Xi proposti li għamlu Taljani kienu għamlu ċara le m'għandekx tajt Maria Rossi il-notajo, jew il-president, jew l-avvokato, jew il-segretarju ġenerali, imma trid tajt Maria Rossi la notajja, la president, għax it-tinsewx Italjani għandhom l-artikli femminili u fil-maskil, la segretarja ġenerali, la direttrice ġenerali, eccetera. ċertu klim ġdid li pprovaw jintroduċu Italjani dak iż-żminijiet ukoll instema stram u ħafna fil-medja u n-nisa nfushom għal żmien twil irrifjutaw li jużaw. Araw ftit li ma kienu l-iktar kliem li sab resistenza u probabbilment Malta huma l-ewwel tlieta hemmhekk tan-naħa tax-xelluk huma l-istess bħalna. Kombinazzjoni għandna l-istess kliem. Imbagħad kellhom la ġudice, l-inġeniera u la ġenerali, pereżempju. Issa min minnkom isegwi ftit il-programmi televiżivi Taljani, speċjalment l-aħbarijiet. Naħseb ħali qegħdin tinnutaw li fl-aħbarijiet qed jużaw la ministra, la deputata, la prima ministra għal meta jirreferu għal Theresa May, la sindaka għal meta jirreferu għal Virginia Raggi ta' Ruma, u la direttrice Ida Colucci, la ġurnalista li nismaħħa, meta laħqet direttriċi ta' TG2, ma baqgħux jiktbu fl-aħħar tal-aħbarijiet fit-titoli, ma baqgħux jiktbu direttore, dew jagħmlu la direttrice. Dak tibdil ukoll qed isir bl-appoġġ ta' nisa viżibbli ħafna li għandhom karigi veru għoljin. Ħadd bħala eżempju lil Laura Boldrini, l-Speaker tal-Kamera dei Deputati, li din sabet il-letterheads il-Presidente, bdew jindirizzawha bħala l-Presidente, bad għaltilhom ma jistax ikun jiena minix raġel mela li tridu tindirizzawni bħala la Presidente. Anka nisa ministri u deputati qed jesiġu li jkunu indirizzati bħala la ministra u la deputata. Imbagħad l-Italja issa mexjin u qed jinstemaw dal-kliem għaliex hemm ukoll l-appoġġ tal-medja. Mhux biss il-medja pubblika bħal tar-Rai, imma anke ta' medja li huma privati, ngħidu aħna tal-medja se. Issa biex naġġel ftit il-Parlament Ewropew fl-2008 wkoll ħareġ approva linji gwida
speċifiċi għal dawk il-sna rikonoxxuti fil-Parlament Ewropew fosthom il-Malti. Issa dawn il-Parlament Ewropew però għamel żewġ speċifiċi li interessawni ħafna. Huwa jispeċifika li fl-ambjent multilingwistiku tal-Parlament Ewropew il-prinċipju tal-lingwa li tuża ġens neutrali ma jistax ikun applikat bl-istess mod fil-lingwi kollha. U li ieħor jispeċifika li l-użu ġeneriku dan huwa għalina li qegħdin tal-ġens maskil qed ikun interpretat bħala li hu diskriminatorju kontra n-nisa. Issa l-linji gwida li ħarġu għal Malti kien hemm ħafna aspetti imma jieħa nifoka biss fuq 3 gruppi. Il-nomi li jieħdu żewġ forom li m'għandniex problema dwarhom għax huma dawk li jieħdu l-maskil u l-femminil. Imbagħad qasmu qalu hemm in-nomi invarjabbli dal-linji gwida li qasmuhom f'nomi komuni u nomi ta' ġens wieħed. Hawnhekk għandkom l-eżempji tan-nomi li jieħdu żewġ forom maskil u femminil. Imbagħad in-nomi komuni sejħulhom ma wkoll semmejthom inti George qabel. Dawn huma dawk in-nomi li x'aktarx huma ġejjin jew mit-Taljan jew mill-Ingliż. U jistgħu jkunu jew maskil jew femminil skont il-persuna li qed jirrappreżentaw. Mela jekk int għandek il-kelma ekonomista hemm fuq, inti tista' tgħid jekk hu Mario Borg, mela l-ekonomista huwa ġdid. Jekk hija Maria Borg, l-ekonomista hija ġdida. U jieħdu sew il-maskil u sew il-femminil. Imbagħad ktib daw kienu eżempji li kienu fil-linji gwida ta' jiġifieri wkoll. Ma dan m'għandniex problema, jiena anke l-aġġettivi jaqblu magħhom qed tarawhom. L-ekonomista l-ġdid hu dedikat f'xogħlu, l-ekonomista l-ġdida hi dedikata f'xogħla. Jien li għandi naqra problema man-nomi ta' ġens wieħed għax jieħdu l-maskil ġeneriku. Dawn għataw lista u kollha qegħdin fil-maskil. U jibqgħu fil-maskil anke meta qed jirreferu għal mara. Mela Mario Borg il-Ministru, Maria Borg il-Ministru. Imbagħad għandek il-qbil, l-aġġettiv suppost jaqbel skont il-linji gwida, jaqbel man-nom u jibqa' fil-maskil ukoll jekk jirreferi għal mara. Mela Mario Borg il-Ministru l-ġdid, Maria Borg il-Ministru l-ġdid. Il-verb imma jaqbel mal-ġens tal-persuna li qiegħda bħala il-nom prinċipali, is-suġġett. Mario Borg il-Ministru l-ġdid ħal ġurament, hemmhekk kollox jaqbel għax kollox fil-maskil. Maria Borg araw x'taħulta, il-Ministru l-ġdid ħadet mbagħad il-ġurament għax huma ddeċidew li il-verb jaqbel mas-suġġett. Jiena ngħid għalija għandi problema magħhom għax huma fil-maskil, dejjem fil-maskil anke meta jirreferu għan-nisa u għaliex huma separati pereżempju minn nomi li jieħdu żewġ forom, l-ewwel grupp li jieħdu l-maskil u l-femminil. Għaliex isseparawhom? Forsi għaliex huma nomi ta' professjonijiet karigi aktar prestiġjużi minn xogħol jew snajja oħrajn. Jiena fil-fema tiegħi ngħid li dawn ħafna minnhom jistgħu jsiru fil-femminil, maġistrata, spettura, presidenta, kummissarja, eċetera. Il-problemi l-oħra li nara mħabba listi differenti ta' gruppi u inti titkellem b'mod spontanju kif ħadoqgħod tiftakar kelma tmux mal-lista A jew mal-lista C. Ikun hemm regoli sempliċi u ċari. Regola waħda m'għandux ikun hemm listi differenti ta' nomi. Tikkonsulta dwar il-linji gwida ma laqdiet konċernati u erġajt tagħmel lista ta' ħadd kollha u hekk anke l-għalliema tal-isim Malti, scriptwriters, arrea tal-profi, eċetera.
tressa l-linji gwida l-approvazzjoni tal-Kunsill Nazzjonali tal-Malti u flimkien ma laqdiet konċernati torganizza kampanja ta' tarif dan qiegħda niġri għax f'moħħi qed ngħid nispera li jkun hemm l-approvazzjoni mill-Kunsill Nazzjonali tal-Malti. Meta jkun hemm l-approvazzjoni, imbagħad ikolna bżonn kampanja maħsuba biex il-pubbliku in ġenerali u kull min hu involut ikun jista' iwetta dak li aħna nixtiequ li naraw.